Ir-rekkit tas-serq mill-benefiċċji soċjali jkompli jżid il-pressjoni fuq il-Partit Laburista. Kif issa mara illi allegatament ħadet benefiċċji illi ma kienitx intitolata għalihom implikat membru tal-kumitat fih dan il-każin tal-Partit Laburista tal-Vgura. Waqt xhieda fil-qorti ipperseduta mill-Maġistrat Leonard Karwana ħareġ illi koppja kienu iggwidati sabiex imorru fil-każin Laburista tal-Vgura fejn kien se jingħatalhom envelope għal persuna oħra f'uffiċċju Fraħal ġdid, fejn kellu jingħata it-tieni envelope lil koppja sabiex imbagħad jingħata lit-tabib Silvio Grixti, dak li kien deputat Laburista. Fix-xhieda tagħha il-mara spjegat illi lura fl-2019 il-koppja talbu għall-għajnuna fil-każin Laburista wara li r-raġel irtira mix-xogħol kif bdew jesperjenzaw diffikultà finanzjarja. Huma kienu ngħataw istruzzjonijiet sabiex iżuru il-każin tal-Vgura u jistaqsu għal ċertu membru fih dan il-Kumitat tal-Labor. B'dan il-membru jilqa' lill-koppja fil-każin, iħarbex fuq karta u jitfaħħa f'envelope is-siġillat. Il-koppja kienet gwidata sabiex tmur f'uffiċċju Fraħal ġdid u tagħti l-envelope lil persuna oħra. Dan it-tieni persuna imbagħad ta' envelope ieħor lill-koppja u gwidhom sabiex imorru fil-klinika ta' Silvio Grixti fiż-Żejtun. L-eks deputat Laburista allegatament kiteb formola u gwida lil koppja sabiex tinfurmaħ meta jissejħu quddiem il-Medical Board illi jistudja każijiet sabiex jingħataw il-benefiċċji soċjali. Il-koppja semet mid-deputat Laburista u għaldaqstant infurmatu bid-data tal-bord bi Grixti jerġa' jsejjaħ għall-koppja u jippreżentala envelope illi kellha tagħti lit-tobba fuq il-bord. Imbagħad il-bord ħal envelope u informa lill-koppja illi se tkun qed tisma' minn għandhom. Fix-xhieda tagħha l-mara saħqet illi lanqas laħqet poġġiet sakemm qalula illi se tkun qed tisma' minn għandhom u batu għalhem. Fi ftit ġimgħat il-koppja bdiet tirċievi pagamenti ta' 450 euro fix-xahar. Il-mara spjegat li għandha kundizzjoni medika u għal daqstant kienu qed jirċievu għajnuna sabiex isibu mod kif jieħdu appoġġ finanzjarju. Iżda d-dokumenti illi jintużaw biex isir dan allegatament kienu falsifikati. Dan ir-rekkit kien żvelat lura f'Settembru tal-2023 fejn allegatament Silvio Grixti, ex deputat Laburista, kien jipprovdi dokumenti falsifikati sabiex persuni illi mhux intitolati jieħdu l-benefiċċji soċjali jieħduhom. B'dawn id-dokumenti ikunu jindikaw illi l-persuni għandhom xi tip ta' diżabilità. Huwa mifhum li dan ir-rekkit kien wieħed organizzat b'numru ta' individwi jkunu implikati illi jgħenu jew irreferaw persuni sabiex jieħdu dawn il-benefiċċji fosthom uffiċjali fil-Partit Laburista, uffiċjali tal-Customer Care f'Kastilja u anke persuni oħra madwar il-Ministri Laburisti.